Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità, Anthony Giusdecelis, nieda skema ġdida bil-għan li aktar persuni b'diżabilità jieħdu sehem f'attivitajiet sportivi. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru d-dettalji tal-iskema, il-Kummissarju għal Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, qal li din l-iskema se tagħti aktar kuraġġ lill-atleti b'diżabilità jieħdu sehem f'kompetizzjonijiet barra minn xtutna. Għalhekk din l-iskema se tkun qedtejn b'mod finanzjarju lil dawn l-atleti biex anki jkunu jistgħu jkompetu barra minn Malta, jixtru ċertu apparati jkollhom bżonn jew kits li jkollhom bżonn biex jipparteċipaw fl-isports u dak dejjem jagħti kuraġġ lil dawn l-atleti. Is-Sur Scicluna qal li hu seta' jitkellem personalment dwar il-benefiċċju ta' din l-iskema. Jiena nista' nitkellem għal fatt li għamilt żmien nipprattika l-isports u f'dan iż-żmien ma kelli tista' tgħid lil ħadd jissapportjani u kont noħroġ il-flus minn buti biex immur barra Malta nikkompeti u anki biex tkun tista' titrenja. Is-Segretarju Parlamentari Giusdecelis qal li l-persuni b'diżabilità jistgħu jikkwalifikaw sa massimu ta' €450 mill-ispejjeż li jkunu għamlu u sostna li permezz tagħha l-Gvern qed ikompli juri il-prinċipji li jemmen fihom. Qegħdin inkomplu indaħlu inklużjoni soċjali anke fil-qasam sportiv, għax nemmnu li fil-qasam sportiv kull individwu jista' jsib l-abbiltajiet tiegħu u jħossu inkluż parti mis-soċjetà kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.